Anzjan ta' 66 sena nżamma arrestat b'rabta ma' każ ta' allegat attentat taqtil f'Raħal Ġdid illi seħħ nhar is-Sibt li għadda. Martin Delija tresaq il-qorti tard it-tnejn filgħaxija mixri b'attentat taqtil ta' raġel ta' 57 sena residenti Raħal Ġdid illi sofra minn ġrieħi gravi wara sparatura illi seħħet waqt argument feliqi fl-akwati ta' Vjal Santa Luċija f'Raħal Ġdid. Huwa ġie mixli wkoll fost oħrajn li kkaġuna ferita gravi fuq il-vittma u li ma kellux liċenzja ta' arma tan-nar. Il-vittma ġarrab ġrieħi f'wiċċu wara allegatament intlaqat minn ċomp li kien sparat mill-arma tan-nar. Allegatament l-anzjan spara lir-raġel minn distanza ta' 5 metri u wara kisser filmat ta' CCTV biex jelimina prova dwar l-inċident. Id-diviża argumentat li Martin Delija għandu jingħata l-pleġġ peress li fost affarijiet oħra għandu kondotta nadifa u peress li nsab xi ftit marid. Il-Maġistrat Estrid May Grima ma laqgħetx it-talba għall-pleġġ wara li qalet li l-każ huwa wieħed gravi li għad baqa' xhieda pajżani li jixdu. Raġel ta' 30 sena li jiġi qibel l-anzjan kien ukoll arrestat fuq il-post biż-żewġ irġiel jiġu interrogati fid-depo tal-Pulizija, madankollu qibel l-akkużat inħeles mill-Pulizija. L-akkużat resta quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima mill-Ispetturi Wayne Camilleri u Antonello Magri bil-prosekuzzjoni titmexxa wkoll mill-avukati Kylie Bonnet u Nathaniel Falzon mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għalih ħderu l-avukati Jose Herrera, Jacob Magri, Matthew Xwiereb u Daniel Attard. L-avukat Franco De Bono dera l-allegat vittma u l-familja tiegħu.